Kulħadd jitlob miegħi minn qalbek, ħalli tipprepara qalbek biex tirċievi minn il-mulej. U dak li ħatajt miegħi ejdu minn qalbek vera, okay? Fissru vera minn qalbek. Ejd it-talba warajja, jillu missi qadix. Nitolbok minn qalbi, fisem ibnek Ġesu, kellimni, għatini rivelazzjoni, għatini għajnejn li nara, widnejn li nisma, u qalb li tirċievi rivelazzjoni. Għatini laċ għal iktar għalik mulej. Għatini qalb li tixxenna dejjem iktar għalik. Dan nitolbok fisem Ġesu Kristu. Amen. Il-lejla ħana kwotalkom xi skritturi, jekk intom tieħdu pjaċir tiktbu, nħeġġiġkom biex intom tieħdu xi noti, tiktbu xi skritturi, għax ovvjament ma nixtieqx noqgħod naqra l-iskritturi kollha minħabba l-ħin. Imma il-messaġġ li l-mulej poġġieli f'qalbi huwa dal-kliem. Fl-ispirtu tiegħi smajt il-mulej jgħidli di l-aħħar ġimagħtej ipprepara l-poplu tiegħi għal dak li ġej, ippreparahom biex ikunu familji li jkunu bħal tinet, bħal santwarji tal-preżenza tiegħu. Alla irid f'dan iż-żmien żgur, issa din mhix xi ħaġa ġdida, by the way fil-Bibja, believe it or not. Għax inti meta tibda taqra l-Bibja inti ma taqaf qatt tirċievi rivelazzjoni, dejjem titgħallem xi ħaġa ġdida. U apparti wkoll tagħmel differenza li ma staġun inti fl-ma ta' ħajtek, għax kull staġun ta' ħajtek Alla tjallmek xi ħaġa ġdida u inti jablek min jaf kemm il-darba qrajta u qatt ma rajta. Sewwa, għax il-kelma tal-Alla hija ħajja. Sewwa, titgħallem kemm titgħallem dejjem iktar x'titgħallem. Ma tistax tgħid wasalt biżżejjed, qrajt biżżejjed. Imma isimgħuni, dan il-prinċipju mhuwiex ġdid għall-Alla. U mhuwiex ġdid għall-poplu tal-Alla kif daħal kif meta taqra l-Iskrittura anka fi żmien ta' kif Alla ħadem mal-poplu tiegħu. Dak li l-mulej li nħoss fl-ispirtu tiegħi qed jwissil il-poplu tiegħu bħalissa huwa importanti li jkunu poplu konsagrat. Poplu mqaddes u mwarrab vera għall-mulej. U jkunu serji fuqha. Kun serju fuqha. Kun serju fuq dak li ħad tisma' llejla. Għax il-mulej li jrid f'pajjiżna u fid-dinja, fl-ispirtu tiegħi ħassejtu li l-mulej jgħid li ċar li kull dar irid jagħmilha, kull dar tal-poplu tiegħu, bħal santwarju, bħal tinda tal-laqgħa tiegħu. The tent of meeting, where his glory and his presence becomes present continually. Fejn il-glorja l-preżenza tiegħu tkun hemmhekk kontinwament. Jiġifieri mhux koabitazzjoni biss, imma inhabit, an inhabitation of his presence. Imma isimgħuni, mhux int biss, id-dar tiegħek kollha. Id-dar tiegħek kollha. Jekk aħna naqraw nibdew mill-Bibja, mill-bidunet, naraw kif Alla meta ħalaq id-dinja, l-ewwel ma ħalaq hija familja sewwa. Tibda minn Ġenesi, naraw li Alla l-ewwel ma ħalaq beda familja. Ta' familja biex tieħu ħsieb il-kreazzjoni tiegħu. Beda b'Adam u Eva, nafuha kulħadd jafa di. Però mbagħad nibdew naraw anke meta l-mulej beda jifforma n-nazzjonijiet, isejħilhom by families. Familji. Mela, il-familja, l-kelma familja oħra, by the way, kelma oħra għal-familja hija kelma poplu jew kelma nazzjon. Tista' tintuża hekk. Il-kelma patria bil-Grek u hemm kelma oħra bil-Ludi nsita bessa. Mepoxxeħ jew xi ħaġa hekk insej. Insomma, ma tagħmilx differenza għalikom għax ħafna mkom ma tafux anyway. Stajt taffix ta' waġ biex tax ma kontux tinduna. Importanti xi tfisser. Xi tfisser hija li hemm ċellola ta' nies li jagħmlu familja. Issa, dik l-istess familja fajni Alla wkoll nazzjon.
Taftakar meta Alla kellem ma' Abram, l-ewwel persuna li prattikament bdiet tifforma n-nazzjonijiet u beda Alla jagħmel il-wedet tiegħu għall-art imweda, Alla se jaħlu bil-familja tiegħu biex joħroġ mill-art fejn kien, biex imur fl-art, jippreparah biex imur fl-art l-imweda. Jekk pereżempju intom taqraw Ġenesi kapitlu 10, pereżempju vers 5, tgħidlek Alla beda jissepara il-poplu tiegħu mill-ġentili u beda jsejħilhom skont il-lingwa tagħhom u skont il-familji tagħhom. Ġenesi 12, kapitlu 1, kapitlu 12, pereżempju. Hawnhekk hija weda sabiħa immens fejn naraw f'Ġenesi kapitlu 12 li aħna nibbenefikaw minn din il-weda ta' vers 2. U jiena nagħmlek ġens kbir, imbirkek kun nkabbarlek ismek u inti tkun barka. Dik il-kelma ġens u fejn jgħidlek permezz tiegħek il-familji kollha ikunu mberkin. Fil-ktib tan-numri, dawt ngħidilkom naqra skritturi biex intom taraw li mill-bidu Alla dejjem kien jaħdem ma' familji. Numru kapitlu pereżempju 1. Numri, ktib tan-numri. Għal dawk li jaħsbu li Alla ma importax minn numri, għandu ktib jismu numru. Vers 2. Jgħidlek għoddu l-ġema kollha ta' Izrael skont il-familji u d-dar ta' missierkom. Smajtuha? Għodduhom skont il-familji. Xi ħaġa interessanti, taf li anke l-politikanti jekk jgħodduhom. Il-politikanti ma jgħoddux individwali, jgħoddu familji. Mhux l-ewwel darba li pereżempju jgħidu lin kemm qegħdin familji. Mhux ovvja għax jekk jiena individwu u l-familja jiena l-papa ta' dik il-familja. Wux probabli dik il-familja ħad għamel dak bħalma jagħmel papa? Sewwa? Għoddu l-ġema kollha ta' Iżrael skont il-familji u d-dar ta' missirijietkom u għoddu l-ġir kollha wieħed bisimhom. All right, daw ġas biex norikom il-kunċett ta' familja bdiet mill-bidu tal-kreazzjoni. Nistgħu naraw, issa ħamur naqraw passaġġ, ħanaqraw fl-imkien. Mhux ħanaqrah kollu, però nħeġġiġkom aqrawh kollu. Morru fil-ktib ta' Joshua, kapitlu 7. Mela, isimgħu għadi aħwa. Ara kif Alla veru jara familji. Meta jħares jara familja. Issa jekk kemm żgur xi ħaġa li hija ċara x'jagħmel l-għadu, l-iktar ħaġa li qed jagħmel bħassa d-demonju żgur minn dejjem kien jagħmel ta' mhux issa, imissa żejjed fil-beraħ hija jattakka l-familja u n-nukleu tal-familja u d-diżinn tal-familja. By the way, il-familja wkoll din ukoll hija familja. Jiġifieri mela x-xitan ħajattakkalek il-familja ta' darek żgur. U ħajattalek il-familja tiegħek spiritwali wkoll. Alla dejjem jagħmel kollox permezz ta' familja. Għax Alla u Alla ta' familja. Alla minn dejjem rid familja. Alla rid familja. U x-xitan jobot familja. Issa fil-ktib ta' Ġosue, kapitlu 7, għal dawk li għandkom il-Bibja bil-Malti tgħid it-telfa quddiem il-belt ta' Aj. Da il-mulej kien għadu kemm qabad il-poplu tiegħu. U bħala familja tal-poplu tiegħu, elbu belt ħafna kbar minnhom. Elbuhom, kaxkruhom, ikkooperaw mal-Alla ovvjament, ma meta mbagħad dik il-familja ma kkooperax mal-Alla, għanilkom x'ġara. Min vers, ħanibdew naqraw minn vers 10. Dan Alla qalilhom issa ħadd morru taħt fuq il-art ta' AI, Artificial Intelligence. I find it very, very strangely weird. Ma naħsibx li kienet jirreferi għall Artificial Intelligence imma il-belt kien jisimha AI.
Anyway, u jgħidlek, il-mulej weġib il-ġoswe, u ma li inti misħut wiċċek fl-art, dax ġara. Għaliex daw kontra poplu kbir, għal-kemm Izrael kien wieħed mill-liġkan jekk mhux liġkan mill-popli, Alla permezz tal-Alla li kien magħhom elbuhom il-ladu tagħhom. Però minħabba li ħallew xi ħaġa fosthom li kienet misħuta, meta xi ħadd ikun misħut fisser, bħalma bil-kontrarju meta xi ħadd ikun taħt il-grazzja talla. Meta xi ħadd ikun l-grazzja talla fuq ħajtu, tfisser li dan Alla huwa miegħu, letteralment jimxu hand in hand. Issa, meta xi ħadd ikun misħud tfisser li int għandek id-demonju hand in hand. Letteralment hekk tfisser, saħta tfisser preżenza diabolika fuq ħajtek. Barka tfisser preżenza ta' Alla fuq ħajtek. Dik tfisser. Issa, kull minn ma jiġħad il-Kristu, hemm preżenza diabolika awtomatikament f'ħajtu, awtomatika. Imma x'in irid jista' jinħeles jekk idur lejn Ġesu Kristu. Amen? Issa, mela daw morru jiffaċċjaw din l-art żgħira, ħadu grupp żgħira 3000 ruħ magħhom għax qalu m'għandhomx għalfejn ġibu dal-poplu kollu għax poplu żgħir nistgħu nelbuh. Imma quddiem dal-poplu żgħir tilfu u spiċċaw bruxma ta' nies minn Iżrael maqtula u kienu sorpriżi. Għaliex ġaralna hekk? Irbaħna popli ħafna kbar minna kif quddiem poplu żgħir tlifna. U l-mulej weġeb il-ġoswe għaliex jent mixħut wiċċek fl-art. Iżrael dineb u kiser il-patt li jien għamilt magħhom. Ħadu mill-ħwejjeġ interdett. Jiġifieri kienu forbidden, ma setgħux imissuhom. Serquhom, ħbewhom u ħaltuhom ma' ħwejjeġhom. Ħaltuhom ma' ħwejjeġhom. U lit Iżrael ma setgħux jifqu quddiem l-edewwa tagħhom, ma setgħux jifqu quddiem l-edewwa tagħhom, ma rnexxilhomx. Imma kellhom idawru darhom quddiemhom għax waqa' l-interdett fuqhom. Ma nibqax aktar magħkom jekk ma taqirdux minn ġonofskom kull ma huwa interdett, jiġifieri forbidden. Imma affarijiet li jiena għadtilkom ma rridkomx tmissuhom u ddaħluhom f'darkom. Ġoswe ma kienx jaf liema mill-familji li ħamjew għamlu dan. U mbagħad vers 13. Umu qaddes il-poplu għajdlu. Tqazzu għal-għada għax hekk jgħid il-mulej. Alla ta' Iżrael għandkom ħwejjeġ interdetti f'nofskom. Iżrael ma tistgħux tifqu lill-edewwa tagħkom. Qabel ma twarbu minn ġofoskom, minn ġonofskom, daw l-affarijiet ersqu għada tribu, ġifieri familja, u tribu li jażel il-mulej jersaq familja, u l-familja li jażel il-mulej tersaq dar, u d-dar li jażel il-mulej tersaq raġel. Mela, ir-responsabilità tikber u tiżdied. U min inqabad bi ħwejjeġ interdetti jaħarquh bin-nar lilu u l-kull ma għandu tal-li kiser il-patt tal-mulej. Issa għal dawk li ndhom li ovvjament fit-testament ġdid daw l-affarijiet m'għadhomx Alla ma jdiljax magħhom hekk raġuni number 1 ħabba medden ta' Kristu. Sewwa mhux għax Alla bidel, Alla xorta għadu jobot l-affarijiet li huma misħuta u li huma imxajtna. U perversi x'għadha dejjem. Ma jġibx il-ġudizzju kif naraw daqshekk malaj bħal naraw it-testament qadim, għalkemm xorta jġib il-ġudizzju minħabba li hemm id-demm ta' Kristu. Okay? Issa x'ġara. Meta inti kollok xi ħaġa misħuta ftakar di. Inti meta kien hawn il-COVID moħħkom hawn, jew xi ħadd ikollu virus, inti tieħu pjaċir tħossok sejf jekk xi ħadd li taf li għandu virus jittieħed jiġi jorqod għandek. Nitkellmu fin-natural biss issa. Le, ma żgur li le. Apparti li jista' tieħodha inti jista' joħodha dawk kollha li huma fil-familja tiegħek. Mela dak huwa l-kunċett. Għaliex Alla qallhom biex ma jistgħux jidaħlu jmissu jew jieħdu u jħaltuhom ma' ħajjithom affarijiet li huma misħuta. Misħuta tfisser id-demonju huwa hemm magħhom. Xi ħaġa misħuta tfisser li d-demonju għandu possess dritt legali biex ikun hemm għax dik il-ħaġa qedem. Għaliex jekk inti tdaħħalha f'darek dik jew fil-familja tiegħek, inti dak id-demonju, dak l-ispirtu ħaddaħlu f'darek. Issa. Biex naqtaw storja twila, għasi naqra aktar fil-qasir, morru aqrawh Ġeżwa kapitlu 7,
prattikament kellhom jikkonsagraw il-kampijiet kollha u kellhom ineħħu familja sħiħa minħabba dnub ta' wieħed. Dit fisser ġifieri għax il-papa dineb jew il-nanna dinmet jew għax il-ħija dineb għalu jħammu l-infern? Le, di mhix kwistjoni ta' inferno ġenna. Di kwistjoni jekk intix ħatimxi fil-preżenza u l-glorja tal-Alla fuq din l-art, jew nkella ħatibqa' tbati u s-sofri u dejjem għaddej minn problema, minn straggle. Mhux nitkellem fuq il-persekuzzjoni għall-Vanġelu, dik kon garantita jekk ħatimxi ma' Kristu ħatirċivija. Imma l-batija tal-Kristjan mhijiex l-istess bħal batija ta' minnu. Mhuwiex Kristjan. Jina u inti mbatu għal-Vanġelu, ma mbatux bħad dinja ta' sekk inti għadek tbati bħad dinja, you better take note. Mela, ħankomplu. Meta aħna nittolleraw ħażen, affarijiet diaboliċi, moqżiża, dnub, imniġsa tal-affarijiet tad-dinja fil-ħajja tagħna u fid-djar, importanti fid-djar bħala familji. Tagħna moħħkom hawn. Nitilfu il-qawwa u l-awtorità biex nifqu kontra l-għadu. Isimgħuni aħwa, il-lejla ħansemmilkom xi affarijiet. Imma ħanaqtaw fil-qasir, dnub. Hemm ħafna tipi ta' dnubiet. Però ħafna Kristjani jittolleraw ħafna affarijiet li huma dnubiet. Jittollerawhom. U peress nitkellmu għall-familja llum, qed jittollerawhom f'ħajjithom u fil-familja tagħhom. Isimgħuni aħwa, ħantikom eżempju ċar, Ġożaja u Mikajas. Jekk it-tfal tiegħi jien moħħok hawn. Pereżempju, wieħed minnhom jibda jagħmel xi ħaġa ħażina, ma rridx nagħmel ngħid xejn ħalli f'isem Ġesu Kristu l-għadu ma jeżaħħix kontra tagħhom. Mejn ma tibda jagħmel xi ħaġa ħażina. Jien fid-dar tiegħi ħajkolli turbulanza minħabba dak il-ħażin li isir. Mhux jien ma nintilefx bħala persuna individwali, imma hu qed iġib li xi ħaġa f'ġodari jew hi jew minnu li qed titturbani u qed tħalli foothold aċċess tal-għadu f'dari. U għalkemm jien xorta salvat u xorta nista' nitbirek bħala individwu, imma minix komdu. Għalhekk il-mulej kien jgħidulhom over and over and over again. Ma rridkomx iddaħlu affarijiet misħuta, ma rridkomx tagħmlu pattijiet u għaqdiet u ħbiberiji ma' nies li mhumiex tiegħi, għaliex inkella jibqgħu jiddisturbawkom, iniktukom, idejqukom u għalkemm jiena nħobbkom imma ma tistgħux gawdu minn dak kollu li jiena għandi għalikom għaliex jekk ħan iġġudika għalikom lilkom il-ġudizzju tagħhom jiġi fuqkom ukoll. U li qed tifhimni x'inhi qed tifhmu xi ħaġa? Jekk inti ħantik eżempju, jekk inti ħammur fl-estrem. Immaġina jiena, orrajt jien pastor, Kristjan, irrid ngħix ħajja qaddisa, imma l-mara tiegħi trid tmur id-disko u paċevil. Jekk aħna mmutu f'dik is-sitwazzjoni, jiena għadni salvat. Was probably għadha mhix salvata, żek għax qed tgħix fid-dinja, qed tgħix għad-dnub. Imma d-dar tiegħi mhix ħadd tkun komda. Fid-dar tiegħi ħajkun hemm ħafna turbulanza. U l-periklu ta' dik hija li l-għadu ma jkollix qawwa u awtorità kontra tiegħu f'dari, mhux f'ġismi, issa hemm dari li huwa ġismi. Hemm dari li huwa ġismi. Issa, tiftakruha l-istorja ta' meta Alla ħareġ il-poplu tiegħu mill-Eġittu? Kemm hawnkom tiftakruha? Esodu minn kapitlu 12 sa 14. Tiftakruhom x'qallhom il-mulej? Natfu darkom minn dnub kollu. Moħkom għax intom tagħmlu tqarbina ta' spiss u għakkankom tagħmlu. Anzi, waħda mal-affarijiet ħanħeġġitkom biex tagħmlu bħala familja fid-dar tagħkom titqarblu mill-inqas darba fil-ġimgħa mill-inqas.
Mela, da għallilhom il-mulej għallilhom ismawni. Il-kastigi li ġejjin fuq l-Eġittu mhux ħajmissu lill-poplu tiegħi dawk li jobduni u jimxu miegħi li qegħdin f'patt miegħi. Imma dawk il-poplu tiegħi li ma jismanix, il-kastigi li ġej fuq l-Eġittu ħajmislilhom. Però jekk l-Eġittu wkoll jobdu dak li qed ngħidlilkom anke l-Eġizzjoni igawdu minnhom. Smajtu għad ħadem works both ways. Mela jekk xi ħadd għadu forsi la jiġi revravlav u għadu ma jafx dak kullu li jiena u inti nafu. Imma jagħti ħajtu l-Ġesu jgħid pereżempju jien ħanapplikom daw il-prinċipji. Dak li Alla wieħed tal-poplu tiegħu jibda jgawdiħu. Però jekk Kristjan jaf daw l-affarijiet u jgħid jiena u daw kollu ħmerijiet dar eżijiet u xi il-passana entużjast. Alright, mela issa dak li ħaqqu il-midneb ħad ispaċċa tieħdu inti. Mela jien ħanejdikom xi nħoss fi-spiritu tiegħi, issa għamlu li tridu bih. Inħoss li dak li ġej fuq id-dinja, jekk il-poplu tal-Alla jisma' mill-vuċi tal-mulej, dak li ġej fuq id-dinja ma jġix fuq il-poplu tal-Alla. Ma jġix fuq il-poplu tal-Alla. Toqgħodx tisma' min jgħidlek għax aħna mhux fid-dinja qegħdin. Mur aqra kif il-poplu tal-Alla jimxi fil-Bibja għalkemm huma fid-dinja imma huma covered, protetti, mhux bħalma huma d-dinja. Jiena u inti protetti. Dak li suppost ibatu d-dinja, jiena u inti mhux suppost imbatuh. Qed tifhem aħwa? Issa ma tiġi battalja u tiġi struggle jekk issa fl-istess dar tiegħi u familja tiegħi jiena għandi affarijiet li tiseħħu fid-dinja qed isseħħ fid-dar tiegħi. U jien ittolleraw bil-barka tiegħi. Smajtu qatt ma staqgħux għad minnkom xi darba smajtu stejjer li fil-familja tagħhom għalkemm xut minnhom ikunu jħobbu l-mulej, ma fil-familja tagħhom m'għandhomx kwiet għax pereżempju jew it-tfal jew il-mara jew ir-raġel ma jgħixux għall-mulej. Ġieli smajtuhom dawn l-istejjer? Mhux għax ma jkunux jħobbu lill-Alla huma per se, imma xi ħadd fil-familja f'darhom, ħanilek għaliex tagħmel differenza f'darek, ħanilek moħħok. Ħanilek għaliex tagħmel differenza f'darek. Għaliex inti, jiena u inti, speċjalment ħan nitkellem dil-kelma għall-irġiel. Il-papas. Mhux il-papas tal-Gregi, il-papas. Il-daddies. Aħna nġorru l-awtorità tar-ras, ir-ras spirituali. Allura, meta aħna, jekk jiena nimxi mal-mulej, ħad benefika l-familja tiegħi. Anka l-mara tiegħi tibbenefika jekk nimxi mal-mulej. Jekk jien ma nimxix mal-mulej, ħajbatu tfal tiegħu anka l-mara tiegħi. Issa, il-mara tiegħi wkoll jekk timxi mal-mulej ħangawdina, ħangawdi, però mill-lat spirituali, awtorità spirituali, li Alla xorta jżomm il-papa l-iktar responsabbli. Bħal marajna. Tribu, familja, raġel. That's how it flows. Issa għaw nisa li jixtuq jgħixu mal-mulej, jixtuq jgħixu l-mulej u żewġhom ma jridx jaf bil-mulej, anzi jitmejjel bihom ħin kollu. Itolbu għal Alla ħalli jżuru Alla. Itolbu għalih. Issa intom li intom dik is-sitwazzjoni mhux itolbu illum titlob għalihom bat la tidajlu f'dan ġwie fuq ċida. Għax għadek ma tafx, pastor, għandek raġun, imma inta żiltu. Għalhekk it becomes uncomfortable. It becomes a war zone. Allura inti titkompli temmen għal-raġel tiegħek jew għall-mara tiegħek titkompli temmen titlob għalihom, timxi ta' Kristjan u ta' Kristjana qudiemhom għax tittarbaħhom għall-Kristu. Ħalli fid-dar tiegħek iġġib l-armonija. U l-barka talla tieqaf hemm mhux tgħaddi tagħmel viżit u terġa' titlaq il-barra. Ftakar kowa il-preżenza di kontinwa talla. Familji, Kristjani, dawk li intom qed tuħdu dalja tnejn bis-serjetà. Tittolleraw qatt dak li Alla ma jittollerax.
f'darek speċjalment. Per eżempju, hawnhekk hawn koppji ħa nsemmihom it-tnejn. Jekk xi waħda minnhom tinserta inti u xi ħaġa li ħanejt hija skomda, inżolbu għalik minti tittamil il-parti tiegħek. Hawnhekk hawn familji li pereżempju għax jew kellhom it-tifel, jew kellhom it-tifla li jridu jiffornikaw fid-dar, hawn familja tawħ il-barka u ħallewh jiffornika, jagħmel id-drogi, jara l-pornografija, jistined ħab fid-djar. U d-demonji jgħixu magħkom. 1000%. U ħajżommu akkontabli Alla. Aw bat familji l-lidhom tellawhom fil-biża tal-mulej, imma for eżempju wieħed jew l-oħra qabdu triq tal-ħażin. Binti jiena nħobbok, imma dak il-ħmix m'intix ħatamlu ġodari. Inħobbok iva. Imma minn hawnhekk f'dari dak huwa santwarju tal-Alla u darna. Dak il-ħmix minnix ħanħallik u dan mhux ħan nittollerah. Metlekx ma nħobbokx, jien għedlek dak li jobot Alla jien ħanobbodu wkoll. Dak li ma jittollerax Alla, laqqas jien minn ħanittolleraha. Allura issa x'għandna? Dawk il-familji li l-tifel ituħ il-kondoms biex jagħmel mal-girlfriend fil-kamra tiegħu, Alla ħajżommu kontabli taf. L-tifla li tuha droga u tħalluha pejjeb u jien naf iġib il-boyfriends u jafu li qed tiffornika fil-kamra tagħha. Għax qudiemi, mela int għandek iktar kontabil ta' qudiem Alla. Mela int pupazz baħnan balalu u balala u baħnana. Hija li xi titkellem hekk pastor. Forsi tqum mir-raqda. Għax inti qiegħed fit-triq tat-telfin. U qiegħed f'dar li 1000% għandek demonji jgħixu miegħek. Għax inti titmaħħom kuljum. Tihom il-breakfast, lunch u d-dinner. Issa moħħkom hawn. Fit-testament il-qadim, nies li kienu jgħixu hekk kienu jbatu ħafna. Fit-testament il-ġdid x'jiġrilhom? Ibatu xorta. Id-differenza hija li jekk jiena nimxi mal-mulej u ibni jew binti jew marti ma jridux, għalkemm jiena nibqa' salvat imma ħaġġib li ħafna problemi li kieku nista' ngħix mingħajru. Imma s-salvazzjoni tiegħi ma jitlifix. Imma l-paċi tiegħi tiġi kontinwament threatened. Medda. U jiena msejħ biex ngħix fil-paċi, fix-xalom. Mhux fid-depression, jew fl-ansjetà għax għandi xi ħaġa ġewwa dari idaħħal id-droga, jew joqgħod jara l-pornografija, jew tara l-pornografija, jew tagħmel xi ċett mal-irġiel jew man-nisa. Hemm ħafna affarijiet oħra dan, mhux dak biss. Inti u d-dar tiegħek intom proprjetà tal-Alla. U trid tneħħi dak kollu li offendi l-Alla minn ġo darek. U minn ġo ħajtek, ovvjament. Qed tifhmuni aħ? Fil-ktieb ta' Luqa 11, vers 24 sa 26, tgħid isma' għadi l-iskrittura. Tgħid meta l-ispirtu mniġġes joħroġ minn bniedem huwa jmur jiġġerra u jfittex il-mistrieħ f'art nixfa. U billi ma jsibx imkien jgħid mela ħanerġa' lura lejn id-dar tiegħi. Issa vera il-persuna hija d-dar tal-ispirtu, però anke d-dar fejn tgħix int. Huwa d-dar jew Alla jagħmar hemm, jew id-demonju jew hemm. Fil-ktieb tal-Atti tal-Apostli 19 tgħidlek bosta minn dawk li qabel kienu jagħmlu l-sħarijiet ġibu l-kotba tagħhom u ħarquhom quddiem kulħadd. Meta għamlu l-istima tagħhom sabu li kienu jiswew 50,000 biċċa tal-fidda. Hekk il-kelma tal-Mulej baqgħet tikber u tissaħħaħ bil-qawwa kollha.
Fil-ktib ta' Deuteronomju, kapitlu 7, vers 5, il-mulej jgħid hekk kara, imma hekk għandkom tagħmlulhom iġġarfu l-artali tagħhom, tfarku l-pliri tagħhom, tqaċtu l-ġbijat tagħhom tal-asera u l-idoli tagħhom taħarquhom fin-nar. Tagħhom ġifieri fid-dar fl-art fejn inti dieħel, mhux tmur toqgħod tqaċċati l-idoli u taġatiħu. Għax inti l-poplu qaddis għall-mulej. Kulħadd smajt jgħidha di? Issa di tgħidli fit-Testament il-Qadim. Il-Bibja tgħidlek l-ewwel Pietru kapitlu 1. L-ewwel Pietru kapitlu 3. Tgħidlek kunu qaddisa bħalma Alla huwa qaddis. Qaddis ma tfissirx li inti għandek raġġiera, qaddis tfisser li inti isseparatu maqtuħ għal Alla. Qed tifhimni? Jien Gordon Ġommanxe affett tad-dinja fil-ġisem għadhom jogħġbuni. Imma mill-deċiżjoni xi hija kollha deċiżjoni, il-Kristjaneżmu huwa kollu deċiżjoni. Ammen xi kultant ikollna aħass għax tħoss, imma aħna ma nimxux bil-ħass, amen, nimxu b'deċiżjoni. Bħal żwieġ. Tħossok jew m'intix tħossok miż-żewweġ l-għamil dak il-patt ta' żwieġ miż-żewweġ għadek. Sewwa, għaliex aħna nimxu bil-fidi, u tfidi tfisser li inti taqbel ma dak il-patt. Dak fidi tfisser. Issa, għax inti poplu qaddis għal-mulej, Alla tiegħek minn fost il-poplu kollu li jinsab fuq wiċċ l-art lilek għażel il-mulej. Kulħadd jgħid il-mulej għażel lili. Amen, mela. Alla tiegħek biex tkun poplu miksub għalih. Inti taħseb il-mulej Ġesu sar kappuljat fuq dak is-salib biex jinaw inti noqogħdu mmorru, skużi l-espressjoni naqra baxxa ħadd ma jħares li blikra ħana laqajna ħalla ma nara żgur, toqgħod titqaħħab mad-dinja. Kelma Maltija, mhix dawa, ibsa. Ejdli minn minnkom li jintom miż-żewġin, jekk kun taf li martek qed tipprostitwixxi ruħha politik ter. Imma l-istess dnub fisser qudiem Alla. Sewwa? Jew ir-raġel qed jimxi jiġri mal-prostituti, ejdli kemm idum dak iż-żwieġ ikampa. Imma l-Alla nippretenduh li hu jkompli jimxi magħna. Mbagħad tibda ngħid imma għaliex qed inħossni oppress, għaliex għandi depression, għaliex għandi dal-mart kollu, għaliex għandi dal-inkwit kollu, għaliex int qed tipprostitwixxi ruħek ma' affarijiet li huma abominabbli quddiem Alla. Meta bniedem isir Kristjan, ninsew ngħidu lil bosta Kristjani li meta inti isir Kristjan tajt għal-Kristu ta' un tajt minn kwalinkwa ħaġa oħra. Naf li hemm proċess ta' maturità u ma tiqafx tikber, nifhimha dik. Imma trid tikber. Ma nistax nibqa' niġġustifika x'jien ma kontx naf, u għax jien hekk naf, u għax jiena dajjef, u għax jiena ma ninqalax. Na kollha skużi banali għax inti la anta marraf, issa sirt responsabbli. Għax la taf issa responsabbli. Ftakar tħallax li mħabba Alla li hija bla kondizzjoni mal-barkit waħda minnhom tal-protezzjoni Alla li hija bil-kondizzjoni. Xi tfisser? Alla jħobbni, Alla jħobb il-qgħad, vera jew le? Dawk li hemm l-infern Alla jħobbhom? Imma qegħdin ta'. Issa ħafna nies li Alla jħobbhom u għadhom mhumiex l-infern imma ħajjithom qed jgħixuha ta' infern. Għax meta li u lilek Alla sejħilna bil-grazzja, grazzi Ġesu, ma kienx ħaqna, ma kienx mertu tagħna, imma sejħilna biex nitqazzu nkunu separati għalih. Bħalma jiena meta żewġ il-marti, sewwa għażilt bit-tajjeb u bil-ħażin u viċa versa miegħi li jiena lejha biss nista' nħares. Ma ħares ġifieri bħala marti ma nista' mmur mal-ebda mar oħra. Dak ma jfissirx li ma ġbunix nisa oħra. Nixtieq li kull mara oħra saret kera da waqda qasbaw u Alla, għax kif tix kemm jgħinuni, imma hemm sbieħ li ġorta baqgħu sbieħ f'għajnejja, imma għażilt li mara waħda naraf. U meta inti sir Kristjan taf x'għamilt l-istess ħaġa eżatt. Qed tifhmuha xi ħaġa? Għax Alla lilek u lili jħobbna
u jridna li aħna nkunu protetti. Imma tista' tkun protett jekk inti għandek xi ħaġa f'ħajtek, oġġett u hemm affarijiet oħra se nsemmilkom lista. Li inti tista' tistieden id-demonju f'darek. Mela għal dawk li intom ġenituri u qed ħallu lil uliedkom jiffornikaw, jiddrogaw, jagħmlu l-okkultu, jagħmlu l-ħmiġ kollu tad-dinja għax tħobbhom, mhux veru tħobbhom, għax int coward. Mhux veru tħobbhom, għax int bla spina dorsali. Ħattalik tajjeb. Jekk tħobbhom, eħlisilhom ruħhom mill-abbissi tal-infern u teħles tiegħek hux probabbli wkoll. Jina nirringrazzja l-Alla għallu ledi, ħan iftaħar fu ledi, għandi dritt u mod namella bdednu. Daw iż-żewġ it-tfal li nirringrazzja l-Alla minn mindu waqtilhom zakartom kun jafu jabu l-ewwel kelma li qalu huwa x'kienu qal? L-ewwel ma qalu Jahwe. Għax bdew jgħidu Jahwe. L-ewwel għalmenu għajtu lill-Alla, praise God. Mbagħad għajtu lili għajtu lili mbagħad, mbagħad wara ġiet il-mama ħallet. Imma laqwa li ġi Jahwe l-ewwel, praise the Lord. Li kemm ilhom li twildi daw jaqraw il-Bibja kuljum jagħmlu sija mal-mulej satej mal-mulej. Grazzi, kuljum. U niddixxiplinhom, u nħobbhom. U tista' ħafna minnkom tistgħu tagħtu xhieda li jiena nuri li nħobbilu li għax nilab magħhom, naqbes fuqhom, naraxhom, nħagjhom u dan nilabu noqogħdu nibnu l-Playmobil u nibnu l-Lego, iknanu pjaċirjina mill-li huma fuq dawn l-affarijiet. Imma mhux. Alleluja. Imma meta l-papà jiddixxiplina jaħsbu li waslet l-aħħar tal-ġudizzju. U hekk għandna nkunu Malla. Jannaqna jħobbna nikbu miegħu. Imma jekk Alla jgħid xi ħaġa iva molej. Għaliex dak naf li dak li tgħidli huwa l-ġid tiegħi. U li taf xejduli, mhux għas-saqsejthom jiena u laqqas għax provajt nemmanipolhom jien, għax xejn. Jgħidli Daddy, don't worry. Jiena naf li inti tiddixxiplinani għax tħobbni. Thank God. Jekk hawn xi ħadd jaħseb li għax inti tħobb it-tifel ma tiddixxiplinax. La int la tħobb l-Alla, la t-tifel u laqqas lilek. Issa mhux qed ngħidlek tkissirhom jew ittihom xi xeba u tkissirhom għadhom ta' dak imbagħad mhux dixxiplina. Sewwa, imma importanti li inti tara fir-responsabilità tiegħek. U jekk inti vera tħobb il-wliedek, l-iktar ħaġa li għandha tikkonċernak mhux li jarak sweet u jaħassal papa jew jaħassal mama joqogħdu għal kollox, jiġifieri pastit, rajtek tfisser bil-Malti. Sewwa, taf xieridhom jgħidu? Aħħu ħsieb ruħhom. Għax jgħidli x'jiswa li jkollok tifel u jmullok fl-abbissi tal-infern. Għax dak s'issek tqabdek il-biki u l-biża' tal-Alla. Għall-eternità qalbi tiegħi ta' mhux għax il-ġimgħa tiegħi jew xi sena. Mela hemm bilanċ. Hemm bilanċ, hemm anke bħala messaġġi hemm bżonn kollox. Hemm bżonn messaġġ ta' maħabba, ta' ħnina u ta' grazzja. Imma hemm bżonn messaġġ ta' jibes li jġibek f'sensik. Hemm bżonn kollox u Alla juża kollox. Amen. Jekk inti jiena nħobb pereżempju niekol jinaf għaw xaħat minn taħt il-liġi ħajakkużawni fuq għadi. Jiena nħobb nieħol xi qarnita, stuffat tal-qarnita. Ma mhux ħamminu kol nikol qarnita kuljum ta' su. Sewwa. Nieħu pjaċir nikol xi biċċa steak ukoll bil-pepper sauce. Yummy. Ħaleli, ma mhux ħammur nikol pepper steak kuljum. Sewwa. U laqas, u għalkemm nħobb il-pasta u nħobb il-pasta bil-bolognese u spaghetti. Laqas dak ma niklu kuljum għax kwalinkwa ħaġa ta' kuljum too much u mhix ħelti għalik. Tittibalanċja d-dieta. Anka ikel jien, pereżempju jiena qed ngħidulkom jiena ġest biex
أحيانا نتكلم فوقي ما نتكلم فوقكم مش نتكلم فوقكم تهدوا عليكم ما نتكلم فوقي سوا بس يينا مدوار 3 في كل جمعة ما نمس خلو بخلقي 3 4 في الجمعة ما نمس خلو بعد نقبض جورناتا 2 فين خاني كلنا أهله ما نحب حفنا الحلو ما تكون زي كنا كل حفنا حلو ولكن حلو تعش تير عليا ما تلك لي انت كره انت حلو قال ريفر اوف لاف كلها حلوين امين امين ثانك يو جيسس anyway هنكمل واسمعوني الله في البيبيا دايما الدليا ما فاميليا نعرف لي الدليا ما الانديفيدو وكل اما كل انديفيدو موش وحده كل انديفيدو بارت من فاميليا السال داوك اللي فورسي داي اللي باسينا لاندي امي لاندي مسير اسهوتين انا ايش وحدي عندك انقص بروبلم مش تفتشها عشان عندك تياك بس امان عندك تياك بس ما لا يقدح الديمونيو لا تستخلص للمامي لا للدادي ولا اخوك واختي خلص للمرأة امان انت في كلش عنده البنفيتش تيو امان اما يك انت تعيش مع فاميليا سوا ميك شو ديك الفاميليا يك انتم حنيدوا يك حد هو كريستياني عشان الفاميليا او اللي مش الفاميليا كلها يكونوا تا كريستو اما يك انت تا كريستو حنيدا دي عدا كلها انتم تا كريستو ميك شو الدوله فاتت بلقاو متى هي تا السلوم كيف تخرج من البيب هتكونوا كونتبل الدوبيو اما يك تبدو هتكونوا مباركين دوبيو امين هاليلويا ثانك يو لورد alla separa il-tribu ħanilkom jiena nħobb għamil żmien ippritkajt ħafna fuq nemmen fuq l-ordni divina jiena inħobb ħafna l-ordni divina anka l-ordni fil-kċina u anka l-ordni fil-gardrobba nħobba ħafna u anka l-ordni fil-knisja ovvjament imma għaliex Alla meta qassam it-tribu ġimgħilu għadna nibnu it-tinda ta' Mosejna u tfal, ġibt 3D. Da, għadna sanġibu għal-knisja, għamlu għal-knisja. Tabernaklu ta' Mosej. U għadna nimnu għaflimki. Għalix Alla ta' id-dettalji ta' biex jibnu tinda. U jibdu tabernaklu. Għalix Alla meta poġġa l-prezenta tiegħu fin-nofs għamel 3 law. 3 law, jew 6, nsej kif huma qassamhom, għamilhom qassamhom forma ta' sib. Kontu tafu li kienu mqasmin forma ta' salib it-tinet. Għaliex għalhom x'isma' ara sibu spazju fejn tistgħu le ippożizzjonhom speċifikament fejn għandhom ikunu. Għax Alla jagħmel kollox biskop u bordni. Amen. Halleluja. Fil-ktib ta' Esodu 12 sa 14 tgħidlek li l-Passover il-mejda tal-għajt kienet tiġi ċarbara brata bin-nazzjon kollu moħħkom hawn. Familja. Għal dawk li intom qatt ma smajtuni ngħidha di kontetta fil-passat minni ma ngħidha, kontu tafu li inti it-qarbin fil-Bibja ma kienx isir kif nagħmluh illum. Ħafna drabi fil-knejjes fejn hemm ġemgħa kbira ma fiha xejn ħażin billi tagħmel hekk. Imma taf li biblikament kien isir familja. Għax għal Alla kull familja hija tabernaklu. Għalhekk intom koppji u bitfall mhux tistaqsija trid tiġi titqarben, trid tiġi titlob magħna jekk inti qiegħed hawn. Għadni naħsilek il-ħwejjeġ, għadni nħallaslek il-kontijiet u għadek tikolaw ejja itlob wisma' l-kelma. Issa. Bħalma tmur għax-xogħol, bħalma tintaqa' ma' sħabek, bħalma titlobni biex naħsillek ħwejjeġ, sakemm inti għadek taħt din it-tinda u taħt dan it-tabernaklu, int ħa tagħmel li ngħidlek jien. That's right. And you know what God calls that? Love. Amen. Issa jekk kien titħarba d-dinja u jekk titħarba d-dinja la titlaq il-barra, imma mbagħad id-demonju żomma malik ta' mhux ħaġġibha mawġa. U ħanidhom ħaġa oħra. Moħħkom hawn, ħadd ma jħares lejn ħadd u ħadd ma jaħseb fuq ħadd ħli fuqek. Meta ċertu aħwa
ikollhom bżonn jiġu dixxiplinati, tox tħassarhom. Għaliex id-disċiplina tagħmlek raġel jew tagħmlek mara. U jiena u inti ma nafux aħjar minn Alla, għax Alla jiddisciplina il-wliedu li jħobb. U l-pastor jagħmel bħalu. Min irid jifhem jifhem, u min ma jridx jifhem jibqa' ma jifhimx. Amen. Fl-Eġittu Alla ipproteġa l-familji tiegħu. Fl-ewwel Samwel, kapitlu 16, meta Alla għażel il-re ta' Iżrael, tiftakru x'ismu? Sawlu, ma qallux ara hemm wieħed jiġri barra mat-toroq, dak ir-re. Le, qallu ħanibatek il-familja ta' Ġessi. Qallu minn ġedik il-familja hemm ir-re tiegħi. Imma l-familja ta' Ġessi għażilt. It is amazing, tgħidli mhux ovvja, imma it is amazing how wise is God. Every family till this very day, kemm għaref Alla, sallum il-ġurnata, ovvja, imma xorta nibda naħseb ngħid, wow, glorja l-mulej, xi ġmiel. Taf li kull familja wkoll għandha skopin? Taf li l-familja tiegħek u l-familja tiegħi għalkemm aħna salvati bl-istess dem ta' Kristu, m'għandniex l-istess skop. Alla għandu skop għall-familja ta' Gordon, Marjella, Ġiżaja, Mikael. U Alla għandu skop ieħor għal Mario, Mari, għal Pawlu u l-komplement. Taf? ħataraw għandu għalla fej. Taf li fil-Bibja inti, kull tribu, kull familja kella skop speċifiku. Ma kienx per eżempju tribu li per eżempju jgħid ara jiena rrid nagħmel dak ix-xogħol ta' dak it-tribu. La inti twilid f'dak it-tribu, hemm skop divin wettqu ħalli il-kompletezza tal-familja seħħ. Meta niġu għas-saċerdozju, per eżempju fit-Testament il-Qadim, għalkemm fit-Testament il-ġdid naqra differenti, fit-Testament il-Qadim inti mhux bħal ħafna ta' jiena rrid insir qassis. Imma inti parti mit-tribu ta' Aaron, le, mela forget it. Bil-forsi tkoll nkun mit-tribu ta' Aaron. Qed tifhmuha? Jiġifieri anke kull familja kellha skop divin il-ġenna. L-anġli. Xi darba nagħmlu studju fuq dafa. Aħna naħsbu li l-anġli kollha jagħmlu l-istess ħaġa. Taf li l-anġli mhux kollha jagħmlu l-istess ħaġa? Hemm anġli ta' nazzjonijiet, hemm anġli li jfarfru l-ġenna, hemm anġli li jirranġaw is-siġġijiet, hemm issa qed ngħidha ċajta, imma għax m'hemmx jitfarfar il-ġenna ovvjament. Imma anke l-anġli għandhom il-klassi tagħhom għal skop divin li Alla tom. Hemm anġli li jwasslu l-messaġġ biss xogħolhom. Hemm anġli biss li jipproteġu xogħolhom. Hemm anġli jitqabdu id-dlamijiet xogħolhom. Kemmu tal-ġenn il-mulej. Amen. Halleluja. Isimgħuni moħħkom hawn ġenituri, lejla u minnkom ħadd intmu. Għax isimgħuni moħħkom hawn. Number one il-lejla għaw minnkom xorta ħajbiddilkom ħajlkom Alla għax dak li għedbatu l-lum għax ġabuħ ġenituri fuqkom. Issa mux għednejtkom li mħabba d-nub taħħom ma salvawx intom, mux għednejt. Imma mħabba d-nub taħx il-ġenituri ma'kom, għadkom batu mħabba fiħ, sallu mi-ġurnat intom. Mux ġifiri Alla jżom li l-ek kontabli, imma l-frott ta' dak l-ġieħ. L-għadnu pamletu ommok titta tirendo kont, imma l-konsegwenza d-bati għanti. Mela. Amen. Halleluja. Grazie mulej. Moħkom għaw. Isimaw nisew familji u ġenituri Maltin u għawġin, specialment ta' Kristu. Dak li tittollera int fi żmienek,
jiddomina lil uliedek fi żmienhom. Għandikom eżempju ċar bombastiku. Mhux l-ewwel darba li ntaqa' ma' xi ħadd tgħidli jew jgħidli għax jiena ommi u missieri jekk kienu jagħmlu. U llum qed ibatu il-weġġat ta' x'għamlu huma u missieru. Qabli huma Kristjani jħobbu lil Alla u jixtiequ jogħġbu lil Alla minn qalbhom. Imma raxraw fuqhom dak li ma waqfuhx hom u missierhom għadhom jbatu jħillumu. Is-sinti għabli salvati jew salvata. Grazzi Ġesu għax Alla mhux ħajżhom kontabli ta' dnub imma tbagħti il-frott ta' dak id-dnub. Is-sintom ġenituri jekk ma twaqfux il-ħmiġ f'din il-ġenerazzjoni tagħkom, jekk vera m'intix qed tara sa minn ieħrek, jaqbillek twaqqaf kollox issa għax uliedek ħajkomplu jkarkruh. Il-Golija li qed jiġi jintimidak, jisfidak illum, jew ħatwaqfu int, jew nkella ħajkollok tispiċċa tħalli lil uliedek hopefully waqfu. U jekk ma jwaqfux uliedek jiġi perpetwat. Aqta ras il-gulija fil-ħajja tiegħek. Għaliex inkella uliedek ħajkollhom jiffaċċjaw challenge ħafna ikbar minn tiegħek għax sa dakinhar gulija jkun kibar iktar. Ipprepara l-futur ta' uliedek għall-aħjar. Oqtol il-gulija li qed tiġi kontra tiegħek illum. Ħalli uliedek ma jiffaċċjaw dak il-gulija aktar. Il-gulija ta' xi wħud minnkom hija s-sigaretti. Inti isimgħu sew. Qatt ma tista' tgħidilhom il-uliedek tpejjibx. Smajta di? Id-dnub li tittollera joħodlok il-qawwa u l-awtorità quddiem l-għadu tiegħek. Sigaretti, droga. Irġiel aħwa moħħkom please. Għaw minnkom jalla ħadd. Imma bosta Kristjani li huma maħkuma bil-pornografija. Issa ħanilkom xi ħaġa. Ħanwerwirkom il-lejla. Meta raġel ikun u anke mara maqbuda mal-pornografija, issek xi darba rajt il-pornografija indem tiġi maħfur. Imma tħalli jixtirkbek, aqtala rasa barra. Għax id-demonji fejn tara l-pornografija ħajjiġu fuq uliedek. Hemm messaġġ li jien għamilt ftit xi 3 snin ilu. Jisimha Gatekeepers. Do yourself a favor and go and eat it up. Gatekeepers jisimha. Meta jiena isimgħuni moħħkom. Kull ħaġa tajba moħħkom bħala Kristjani li jiena nagħmel jimmarkani għal Alla u jimmarka dak il-post. Kull ħaġa perversa li jiena nagħmel dak il-post jiġi kalpestat. Fejn jiena nagħmel id-dnub, dak isir altar tad-demonji. This is heavy duty for some of you. Moħħkom hawn. Fejn jiena nagħmel id-dnub, hemmhekk isir altar tad-demonji. Da, smajtuni irġiel. Ma jagħmlakx raġel għax tidaj quddiem uliedek. Da u kollu qed jixorbuh uliedek. Dak id-da. U nisa wkoll ovvjament. Id-da. Daw by the way, dawn huma kollha dnubiet li attaċċjaw ruħhom magħhom demonji, spiriti. Allura d-dar tiegħek minflok issir ħabitazzjoni tal-preżenza tal-Alla, issir ħabitazzjoni tad-demonji.
u inti dejjem tistragilja u dejjem tiġġieled u dejjem bin-nervi u m'għandekx naqakwiet. U tħoss preżenza fid-dar u tħoss preżenza fil-kamra tal-banju u tħoss xi ħadd qed iħares lejk għalhekk jgħidulu ħares. Għax qed iħares. And I'm not joking. I try to make it funny, but it's just as serious. Lying. Intom tindunaw, issa aħna ħanamlu konferenza fuq Come Out in Jesus' Name f'Novembru. Taf li huma jekk intom tindunaw, daw id-dnubiet li tinsejħilkom, for every one of them there is a demon. Spirit of lies, spirit of sexual immorality, spirit of perversion. These are demons, Arbi. Mela, for every little bit of food you give, a demon will come and eat it. Lying. Jekk inti taħseb li tikdeb okay, li d-demonju, l-spiritu ta' gideb, ħajsir dak li jabeda f'darek. Cheating. Nfakkarkom li qudiem Alla m'hemm xejn moħbi, right? Cheating. Anger issues. Ovvjament, anka Alla jirrabja, imma rabja qaddisa, jirrabja kontra l-ħażin. Imma inti li tirrabja u ħafna rġieli baqgħu minna, sewwa number one tindem minna. Sewwa. U dawk kollha by the way tinsemmilek illum jekk ħadd tindem minn xi ħaġa minnhom kun raġel kur mara bi spina dorsali. Trid tiddilja mad-demonji li daħħalt ukoll f'darek li qed jaffettwaw mhux biss lilek imma lil uliedek u lil martek u żwieġek. Betrayal, tradiment, adulteru, witchcraft, seħer. Kemm smajt stejjer fejn xi ħadd iġi jgħidli għax ommi jew il-mara jew ir-raġel marru għand is-saħħara. Jgħidli passer u kemm ilha li marret għand is-saħħara, il-ġlied li jkollna, il-tajjie li jkun hemm. U kulħadd qisu miġnun id-dar. Inta taħseb li ġast meta mort inti s-saħħara, xi ħaġa tagħtek żgur u ħallast għaliha. Black magic, tarot cards, prostituzzjoni. Darba kien hemm raġel ġo Knisja Maltija ma kont għadni nivvjaġġa bħala evangelist, praise and worship camp. Li ġieħ barra, Simon kien hemm. Kemm ilu bro dak, xi 20 sena naħseb. Jew le, xi 22 sena xi ġej. Kien hemm raġel u ħareġ barra għat-talb. Dak kien raġel miżewweġ u bit-tfal. U kien imur jagħmel prostituzzjoni. Tgħix kemm qabeż u tgħix kemm rema siġġijiet. Għax meta kien tmur mal-prostituzzjoni, mhux ġisem biss kien jieħu parti minnu, inkluż id-demonji u kien iġibhom fid-dar. U tgħix kemm inqajjed u werża u tmiegħek mal-art bħal serb u jtajjar is-siġiet. Għad video, għad għandi l-video tagħha. Moħħkom hawn, xut minnkom tgħid li pastorina daw ma miltomx. Ma forsi xi ħadd fil-familja tiegħek fil-passat għamilhom u inti għalkemm Alla mhux ħajżommok kontabbli tad-dnub tiegħu tagħhom, imma għadhom jaffettwawlek ħajtek sal-lum. ċertu deċiżjonijiet li inti ħajt f'ħajtek maħabba fek. Forsi għax inti ma kontx li żammejt lura u ma ħadx deċiżjoni battil dan il-barri mill-qrun u kissirtu f'ħajtek f'isem Ġesu. Xi darba nitkellmu fid-dettall fuq dawn l-affarijiet, ismawni. Daw l-affarijiet taf xi sejħu fil-Bibja family altars. Jgħidulhom family altars. Altari li jiġu kreati fil-familji. Aw familji li jittraffikaw it-tfal. Jekk kun taf xi ħadd minnhom,
irrapporta mill-pulizija mill-aktar fis possibbli. Familji ismawha, familji sħaħ li huma involuti fil-prostituzzjoni. Familji ta' kenna prostituta hawnhekk tiġi hawn. Sfortunatament babax tiġi għax ta' tħajta l-mulejma. Ma nafx ġara mbagħad sparixxiet ma bħajniex narawha. Imma kienet tagħmel prostituzzjoni bl-approvazzjoni tar-raġel u bit-tfal kollox. Malta. L'aqwa żmien. Yeah? It's true. Familji li jbiħu droga. Għal dawk il-familji li jbiħu droga, is-saħta li hemm fuq ħajtek, Alla biss jiteħenna lik u jaħilsek. Għax inti sirt bejta tad-demonji. Familji li kienu joqtlu n-nies. Għaw Malta għaw familji li qatlu n-nies bħala familja. Mux bħala individu, bħala familja jinvolvu. Fuq il-news smajni jew. Problemi li naraw, per esempio, il-frott ta' dnub tal-familji, tal-missirijiet. Għalix, per esempio, ħantikom eżempju biex intom tirriflettu. Għalix ċertu familji tarom li, per esempio, issa jekk xi ħadd jaqab fuq xi waħda minn dawn il-kategoriji, di mhux ħadd mod jgħajrek, imma jista' jkun inti qed bati minn xi ħaġa li ġiet modija fuqek. Ġeneralment aħna nsejħulhom generational curses. Imma ukoll hemm terminoloġija oħra. They are demons and curses that flow through bloodlines. Moħkom hawn. Intom ġiluna tajtu familji sħaħ ma jkun hemm żwieġ wieħed li jkampa kollha jisseparaw jiddivorġaw ġesoħani. Taħseb li kombinazzjoni? No. Mhix kombinazzjoni. Familji fej ħadd minnhom ma jista' jinqabad pregnant. Ġieli nnotajtu di? Familji fejn il-tfal imut, it-tfal, per eżempju, il-kuġini kollha jmutu żgħar. Naw x'inhu ma daw misteru. Le mhux misteru, għal Alla m'hemm xejn misteru, kull ma dak tagħmel inti titolbu Alla u jirrevelajulek. Problemi ta' kull familja, per eżempju, li tkollha problemi fi żwieġ. Issa naf li żwieġijiet ikun hemm challenges nifhimalik. Imma mamma mija il-familja jekk għandha 5 tuliet, il-5 huma problemi diżastri fi żwieġ. Jon kella 5 titfal u kollha poġġuti m'hemmx wieħed sura ta' nies huma biżżewweġ. U kollha bitfal minn dik u minn dak u minn dik u minn dik. Għall-arka ta' ne. Povri tfal. Wieħed imur ma' dak il-papa, dik tmur dak il-mama. Di mhix barka qalbi ta' daw mhux barka ta'. Jiena mhux qed ngħidlek jekk inti xi waħda minnhom, imma hemm soluzzjoni. Waqqafha issa f'din il-ġenerazzjoni. Waqqafha issa f'isem Ġesu. Tipperpetwajix ħallix il-uliedek jiffaċċjahom daw. Problemi ta' ġeneratur. Taf li hawn irġiel u nisa għalkemm kienet pregnant u hu ta' żerja mhux kapaċi jkun raġel. That's a curse. Dik hija saħta ta'. Tfal, kollha mhux issetteljati bla karriera, qatt ma jirnexxilhom f'xejn kull ma jagħmlu. U kollha kombinazzjonijiet. Jew ma tgħid il-kelma talla, jekk tara xi ħażen jew xi saħta, jew xi ħażen li qed jopera familja, ma seħħx minħabba għal xejn. Issa jista' jkun forsi inti b'mod dirett ma kellekx taħti, ġiet fuqek. Imma llum Alla tjgħalmek kissira. Aw familji sħaħ. Kolla bl-istess marda ġeżoħani. Kolla bid-dem bil-high pressure, high blood pressure. Kolla bi problemi tal-qalb. Kolla problemi tal-obesità. Do you think that's a gene? Don't you hear? Ismawni, il-kelma gene. U minna aħna ħorġu il-kelma generation. Jiġifieri fil-ġene tiegħek, tad-dem tiegħek, hemm xi ħaġa li x-xitan għadu jittimbrak, jikklejmjak, għaliex ħadd ma waqqafha. Familji!
Daw, t-tasbu daw jeżistu. Għaliex familja ta' 5 jagħmlu suwiċidju. Do you think that's normal? Daw jeżistu f'Malta ta' aħwa kollha jagħmlu suwiċidju Ġesu ħanin. Mhux qed ngħajjar il-ħadd, qed ngħidilkom aħwa Ġesu huwa r-risposta għalik. Ġesu jħobbok tista' twaqqafha fil-ħajja tiegħek. Imma ma tista' tħalli xejn minn tal-Eġittu ġo darek għax inkella d-dimonju jiġi klejmjak. Għalhekk il-mulej għalli jipprepara familji fejn daw il-familji ħajkunu l-inħibatazzjoni tal-preżenza tiegħi, it-tabernaklu tal-preżenza tiegħi. Per eżempju, anka familji jmorru ċertu karriri. Bħal mettilkom, per eżempju, familja ta' Mastudaxxi, familja ta' Bennejja, familja ta' avukati, familja ta' kollha per eżempju fil-medical field, fil-medicina, familji kollha per eżempju fil-accounts, fil-banek, fil-finanzi. Jew familji fl-arti, kantanti, żeffina, artisti. Kollha kombinazzjonijiet, jew Alla hemm xi skop jan divin li aħna s'issa għadna ma rajniex. Amen. Xem li għandek bżonn tneħħi minn ġodarek. Ħa ngħidilkom isimgħu. Affarijiet li huma misħuta. Number 1 ibda iċċekkja il-karozza tiegħek. Iċċekkja l-gwardarobba tiegħek id-dar. Iċċekkja fil-kċina, fil-basement tiegħek. Affarijiet li huma fuq il-mobile tiegħek. Taħseb li inti biss se taffettwa dak? Ara jekk jien għandi mobile isimgħu noħka. U jiena maddas fil-pornografija. Number 1 meta tidneb qatt minti waħdek. Żomma f'moħħok dik. Qatt minti waħdek meta tidneb. Il-mara bli mhux qed tarak, ir-raġel mhux qed jarak, imma d-dimonju kollha jaraw kollox miegħek. U ħajbqgħu miegħek meta inti talaq il-Facebook. Jew il-YouTube. Jew xi sajt oħra. Mbagħad mhux kemm tgħidlu sorry, aħfilli mure, jaħfillek. Imma mbagħad titkisser stronghold. Affarijiet oġġetti misħuta. Issa da rida ngħidha għal nies li huma spiritwali li huma Alla. Għax id-dinja mhux ħadd tifhimni u ħadd taħsibha daw taħsibhom baħnanati. Ismgħu, jekk inti għandek xi ħaġa ta' native arts, native Indians, bħal pereżempju, affarijiet ma nafx naqbad ngħidlek. Dream catchers, per eżempju. I can assure you they're not catching any dreams, but they are catching demons. Simboli u kodba fuq il-New Age. Tarot cards. Kodba li jgħalmu kif tagħmel seħer, tagħmel spell. Lucky charms li ma jġibokx qatra luck. U by the way, il-kalma luck ġem il-kalma Luċifru. Għaw min jiġri per eżempju b'siq ta' fenek. Ma nafx għalieġi. Jon kella b'xi magic eye. ħafna jġibhom jew mit-Turkija jew mill-Libja u jilbsuhom. Għaw min jilbishom ma' salibek jogħġbok ukoll. Evil eyes. Simboli u statwi per eżempju ta' qaddisin. By the way, għaw kristjani li għandhom pitturi ta' nisa arwenin fid-dar. Tista' timmaġina għal Ġesu, jgħidlek ejja sad-dar tiegħek u tazza tiegħek. U kif tidħol pittura ta' nisa arwenin hekk. Aħna jew maħniex. Inti trid iddaħħalni fil-preżenza tal-Alla? Jew trid tġib li nagħmel film mhux blu imma kull kulur. Kemm hawn minnu balalu baħnanu bla moħħ men. Iwa ma toffi men. Kristjan tħalla daw la faġġo darek. Għax nibda ngħid imma daj hawn boħħu xi ħadd ma jgħulu jew. Mbagħad il-pastor kemmu strong, kemmu taf u ent kemm il-balalu. Ma kienx ommok dik ukoll għadet tippoża li jista' jkunu. U għent tispiċċa toqgħod tillastja wara ommok. Very nice tot.
Aħwa ħanejdilkom aħwa. Ara veru xejt il-bibja ta' il-poplu tiegħi jiġġarraf minnu qasar fien. Però nżidlu oħra kieku mal-mulej u ruxmata tubaġni. Alla jrid poplu qaddis għall il-preżenza qaddisa tal-glorja tiegħu tiġi u tammar miegħek kontinwament, mhux il-ħadd fil-ħodu jew issib fil-għaxija. Help me, Lord Jesus, help me. Oh, Lord, help us. Jekk għandek xi statwi ta' Patri Piju, u ta' xi Madonna, u ta' xi Ġesu, u ta' xi Pastor Gordon, muru għamilhom kapuljat. Għara jenna xrek xi kolom. Mor kissaru aħraq kollox, għaxik ta' til-nanna, rranġatek għal-frisk. Ma taf li frisk it-tura fl-ewwel Korintin kapitlu 19. Le, sorry, kapitlu 9 minn vers 19 sa 21. Deuteronomju kapitlu 15 vers, kapitlu 32 vers 15 sa 17. Tgħidlek u anka fl-Apokalissi kapitlu 9. U anka kapitlu 20 vers 8 tgħidlek, tafhom tgħidlek li meta aħna naduraw dawn l-affarijiet imuhom. Il-qima tagħna qed nagħtuha lid-demonji. Għaliex Kristjani ma jafuhomx dawn l-affarijiet? Issa Alla jħobbok lilek immejli. Jistalla jitfall barka tiegħu fejn inti d-demonji qed tagħtihom l-ispazju legali tridhom hemm. Jista'? Le. Għalhekk jiena snin inni ma ngħid il-Alla why God. Snin inni ma ngħidilu dik il-kelma. Fil-bidu ma ta' kont ignorant. Kont ngħid why God. Le m'għadniex ngħidilu ta'. Ngħidu Lord, show me where I need to fix it. Show me what I need to do. Urini mulej xet namel ħażin. Urini x'nista' nagħmel tajjeb. Mhux għax inti Alla, le, mhux Alla, mhux it-tort Alla, le. Qatt mu għat-tort Alla. Movies, mużika. Għaw Kristjani jisimgħu mużika per eżempju ta' Billie Eilish. Imxajtna minn fuq s'isfel kurrokna li għandha ġeġ isimha. Tmur tisma' mużika bħal di. Inta okej ġbin daħna ħanwa. U mhux Billie Eilish tewru xmat oħra bħala. Dik għax waħda mill-iktar famużi. Mbagħad mhux bil-forza għandna ruxma ta' żgħażagħ qed jagħmlu suwiċidju. Daw kollha kombinazzjonijiet. Għaliex taħseb ix-xitan jiġi biex joqtol ikisser u jisraq. Għax id-demonju dak huwa jagħmel u ħafna d-demonji jisidnuhom ġo djarhom. U nirringrazzja lill-Alla li hawn Kristjani qed iqumu u anke jitkellmu biex f'dawn l-affarijiet ma jsirux fl-iskejjel, imminut li timur titkellem mat-teacher u mal-headmaster u mbagħad ġoddar tiegħek mimli bihom. Tajjeb, praise God. Imma it-tri items tal-ex relationship, jekk kellek xi girlfriend u boyfriend u qatt inqalef fuq is-sodda magħha u fuq whatever. U inti għad baqalek xi ħaġa minn tagħhom anke ħanejdilkom ċawruton penti. Xi ilbies sesswali. Mura ħarqwa qalbi tiegħi ta' għax għandek id-demonju atteċċjata miegħu dak. Jekk għandek Facebook, jekk Ġesu jidħol fuq il-Facebook tagħkom, żgur ma jgħidx ħafna minnkom li intom tiegħu. Għandkom ruxmata nisa friends jekk nidħol fuq il-Facebook ta' xgħut minnkom ikolli nindem wara. Jekk ma tkunux intom stess turu iż-żejżiet u l-kurzi u l-kurvaturi kollha tiġisimkom. My God have mercy. Jien raġel ta' jiġbuni dawn l-affarijiet. Mbagħad ikun hemm xi Kristjana sejri. Bella tħuta. Help me Jesus! Inti trid raġel biex jieħdok biex jagħmel is-sess miegħek jew raġel Alla biex inti xi għadha darba tiżżewweġ u jkollok familja Alla. X'wed minnkom jekk il-Facebook m'intomx kapaċi żommuh nadif, għal
Sejt għal-uħ. Instagram, Twitter. Issa unek ħansib idolu li ġut minnkom għabli tibdaw timmanifestaw issa stess. Politika! Jek xaħat jibda jmarfessa ħdek tkun taf li hemm demondju tal-politika. Kif tista' jkollok il-lealtà lej il-ħmiċ li għaf pajjiżna? Kif tista'? Ma tafx li Alla jgħidlek wow għalikom li t-tajjab tgħidulu ħażin u li l-ħażin tgħidulu tajjab. Fid-djar tiegħi u tiegħek. Rabji, paroli fil-vojt, klim baxx, insulti. Daw ibidlukom l-atmosfera fid-dar tagħkom, ta' Fl-Atti tal-Apostoli kapitlu 16, vers 30 sa 34. Ġessu jgħidlek li salva dar sħiħa, mhux wieħed. U ħafna fl-Atti tal-Apostoli kienu jisalvaw familja. Amen. Kulħadd iqum bil-wifqa. Jekk issa jkun titilqux għal issa nitolbu flimkien. Ħadtu pjaċir? Għaw xi ħadd ħalih? Ħalla sient. Wara kollox ma ċċarġajtkom xejn. Ejja nitolbu issa bis-serjetà. Aħwa, please. Kemm minnkom issa bis-serjetà. Li inti trid. Ma rridx tfal jiġru hemm wara. Tfal, ma ommokum issierek. Kollha kemm intkom tfal, ma ommokum issierek issa. Jekk it-tifla tiegħek jew tifel tiegħek jgħid hemmhekk hemm green room biex tmur u toqgħod tajjat miegħek hemm ġew. Baxxu l-waħda d-dawl. Isimgħuni aħwa, mhux qed niblaffja miegħek, imma nħoss li din hija kelma mill-mulej friska għalikom għall-poplu talla biex inkom iżommu d-dar tagħkom biex tkun abitazzjoni tal-preżenza talla. Naddaf darek. Xut minnkom mhux oġġetti dudu natfu, insinkom. Tidaj isek xi wieħed mill-xi baħri fis-sakra. Mbagħad il-barka talla fuq ħajtek u titiżwiġġ tiegħek ikun sew. U jekk weġġajtu lil xulxin kunu għomlu sorry, full stop, that's it. Sorry, aħfilli, ħanipprova ngħix aħjar. Itlob għalija, ibdew itolbu flimkien. Familji jitolbu flimkien. Please, għan wara ma rridx disturbanza. Please. Qed nitolbu aħwa, please. Stop everyone talking and moving and fidgeting. Please. Għaw xaħat jgħid li bonesta tgħid li pastor kelli bżonn nisma' dan il-messaġġ ħolli dik. Kun onest. Jiena rrid id-dar tiegħi fejn jien u marti ngħixu u żewġ uliedi irrida li tkun minn filgħodu sa filgħaxija, mit-tnejn sal-ġimgħa fejn il-preżenza talla tammar. Ja, issa dejlan ma tisbaljax, jekk nisbalja nindam mal-ewwel. U intom koppji toqgħodux takkużaw il-xixin. Għax imbagħad ix-xitan jidħol mod ieħor. Dak l-akkużatur. Aħfru xixin malajr. Imma jindam malajr ukoll. Ejt sorry. U fej żbaljajt, hemm affarijiet li jiena semmejtilkom anke jien żbaljajt fihom. Għalhekk qed nitkellem mill-esperjenza wkoll. Let's pray. Baxxu raskom. Intom li qegħdin fuq il-Facebook jew YouTube qed tisimgħu. Please, bis-serjetà tinkellimkom. Di mhix ċajta. Tafu li d-dlamiet qed jiżdiedu. Tafu li l-ħażen qed jiżdiedu. Tafu li l-ħmiġ qed jiżdied, inti taħseb daw l-affarijiet li qed naraw madwarna ma jinstidnux ruxma ta' demonji. Malta, Sodoma u Gomorra ġabuha. Imma kien hemm dar waħda mamma mija minn nazzjon sieħ ta' Sodoma u Gomorra, dar waħda. Dar ta' min? Ta' Lot. Id-demoni ma daħlux.
Inti trid id-dar tiegħek iċċirkondata bil-anġli tal-Alla? Bil-preżenza tal-Alla? Trid Alla, trid id-dar tiegħek tkun dak id-dar fejn hija bħal grada miftuħa bejnek u bejn is-sema. Please, I'm being very, very serious. Issa stess ibda tkellem għal-mulej. X'ħallejt fil-ħajja tiegħek li ma kienet checked? What went in your life that was unchecked? What did you tolerate? Xi tollerajt? Jekk inti jekk hawn xi minnkom illejla ħankellemmhom ċaru tontu bla tlaqli u bla biża'. Jekk għandek xi mara li tgħix ġodarek jisimha bintek, jew ibnek jgħix ġodarek jisimhu għażiż ibnek u qed jiffornika f'darek keċċhom il-barra. Qed ngħidlek illum keċċihom il-barra u għamel li jkollok spina dorsali. Tgħidli ma fejn ħajmorru. You'll be surprised kif isibu l-mument li tifqilhom. Iqaf għax minn tixtejnhom, anzi qed tihandikapjhom. Ejnhom jikbru! Ejnhom jikbru. Inti u jien maħniex aħjar minn Alla, anke Alla jħallik għall-ħamix tiegħek, ħalli tibda dduqu. Ħalli mbagħad tibda timmissja l-tjubija tal-mulej. Meta dar bliben il-ħali talaq mid-dar missieru, ma marx waraħ ta' missieru. Baqa jistennieh ma marx waraħ. Ħalli ħajdu xi tfisser id-dnub. Għax jaħseb li ħajmur jagħmel xi festa ta' bil-baqżek. Ħalli ħajmur iduq id-dnub. Itlob għalih, ħajibqa' ħaj, ħalli ma jaħtfux id-demonju. U Alla jġibu lura, jew jġiba lura qalb neddiema. Missier, aħfilli għax kont balala, għax kont baħnan. Imnalla d-disciplinajtni, għax illum daħalli naqamelħ. Illum qed nifhem kemm kellek raġun pa. Darba kien hemm mara u missier illi bankitxhom il-barra, minħabba li beda jagħmel id-droga. Kienet jibsa lihom. Imma kif ġi f'sensieħ meta spiċċa li jrid iħallas il-keraw, jrid inaddafu, jrid isajjaru, issa ma jistax isib is-sodda magħmula u bil-breakfast u bil-bajd u bil-egg u bit-sandwich u bi kollox ma għax issa beda jikiber. U ġilura antom u misiru. Alla ma kemm sabiħ għaddar. Aħfirli. Illum raġel miżewweġ bulidu għax naf minn huma dawn in-nies. Don't be afraid of discipline. Discipline makes you a man and makes you a woman. Kulħadd ibaxxi rasu. Indem minn nubek. Fej il-mulej għand, fej tikellmek il-mulej. Mara u raġel takkużaw xil-xuxin. Jekk għad iġġildu għal żwieġ, iġġildu għal xuxin, iġġildu għal ulidkom, mhux kontra xuxin, iġġildu l-għadu. Għax jista' jkun ir-raġel li qed jagħmel dak li tagħmel għax mara aħjar qudiemu. Jista' jkun il-mara tagħmel dak li tagħmel għax kienet ġiet imweġġa minn dak li rat qudiemha jew ma ratx. Imissa taf, issa titgħallem. U aħna jiena u Marjella u dawk kollha li jgħinu hawnhekk għalhekk qegħdin hawnhekk biex ngħinukom. Imma tiskuża qatt il-ħażin. Għax jekk tiskużah ma tista' qatt tirbaħ fuqu. Mela, kun sinċir. Kun sinċir, fejn żbaljajt minn dak li semmejnilek. Fid-droga, fis-sess, ħallejt affarijiet fil-ħajja tiegħek, ħallejt bibien miftuħa li jaffettwawlek familtek illum, familtek u darek ġabulek rebus. Fejn hemm dnub li tollerajtu? U llum ħanamlu nirrinunċaw. ħanirrinunċa id-da, ħanirrinunċa s-sigaret, ħanirrinunċa d-droga, ħanirrinunċa l-pornografija, ħanirrinunċa l-gideb, ħanirrinunċa l-gossip, ħanirrinunċa l-paroli fil-vojt, ħanirrinunċhom daw l-affarijiet. X'ħafna minn daw l-affarijiet għandhom demoni atteċċjati magħhom. Wara llum ħanejdilkom biex tagħmlu dan.
Idilku d-dar ta'kom, anoint your house. I'm not joking. Anoint your house. Kif, pastor? Ħanejdlek, 1, 2, 3. Għabbat iż-żejt, għamela mal-bibin, memżon tamel xi turrun żejt, mbagħad tiżloq fih. Sewwa, għabbat iż-żejt, ta' żebbuġa, idlek il-bibin, daqxej, ftit. It-twieqi, il-kmamar kollha, il-kmamar ta' olidek, minn fuq s'isfel jekk għandek is-solari, idlek, iż-żejt. Iddikjara u jipproklama inrox id-dem ta' Ġesu Kristu fuq id-dar tiegħi. Ikkonsagra u iddedika darek u lilek innifsek u familtek u lilu ilidek, il-Kristu. Ix-xitan mhux ħajħol l-lebda mill-olidi. Ix-xitan mhux ħajkollu l-ebda erja fil-ħajja tagħna u fid-dar tagħna. Stieden l-preżenza tal-Ispiritu Santu biex jiġi fuq darek. Issa jekk inti ħatamel daw il-passi vera, ma tistax tittolleraħ mhix f'darek, Ġifieri ma nistax pereżempju jiena ħanitlob Ispiritu Santu jiġi jammar f'dari u nkeċċi x-xitan il-barra u tiġi lest ħammur nara l-pornografija. Ma nistax. Għax ix-xitan jitħaq bik fuċċek. Irrinunċja l-ħażen li għamilt, jew it-tollerajt forsi ma għamiltux, imma tollerajtu. Taf li Alla inti f'bosta postijiet fil-Bibja jiġġudika l-poplu tiegħu għax it-tolleraw mhux għamlu huma, it-tolleraw il-ħażin. Ir-rinunċja l-ħażin, id-dedika lil-ulidek, issa nitolbu flimkien ħalli ngħidlek kif nagħmluha. Kull ġimgħa almenu darba f'ġimgħa, għamel commitment li ħad tagħmlu tqarbina kuljum. Jekk tista' tagħmluha kuljum, għamluha darba fil-ġimgħa almenu. Għada ħanet qarbnu. Għamel dikjarazzjoni ta' fidi, ġifieri ddikjara l-kelma talla fuq ulidek. Kuljum. Kuljum jiena kif qabel jekk jiena qiegħed fuq is-sodda hekk. Qabel ma ninżel minn fuq is-sodda, qabel ma mmissi għajja mal-art, nibda nirringrazzja l-mulej, grazzi mulej tal-li għajmni. Grazzi ta' ġurnata oħra nirringrazzjak mulej niddedika din ġurnata lilek. U mbagħad nieħu l-ewwel pass. U qabel ma noħroġ dak il-bib ta' barra, norbot kull pjan diaboliku kontra tiegħi, kontra Marti u kontra wliedi, niddikjara d-dem ta' Kristu fuqna nkeċċi kull spiritu pjan ta' demonju li għalli demonju għandu għalija dak id-dar u anke nitlob Psalm 91 u fuqkom ukoll kuljum. Kuljum! I am aware of the battle that we're in. I'm not joking. Jiena aware tal-battalja li qegħdin fiha. Għamel deċiżjoni. U għolli leħnek. U keċċi kull demonju minn ġadarek. U itlob l-Ispiritu Santu biex jorik. Fejn għandek bżonn tirranġa, tikber, tiddixxiplina u tbiddel. Kulħadd jitlob wara issa stess. Kulħadd jitlob wara minn għamel dak li ngħidlek minn qalbek. Number 1. Ejlu mulej qaddis. Abba Messier. Niġi qudiemek issa stess. Illum smajt il-kelma tiegħek. Smajt kelma li tredni imma li teħlisni. Ma rridx il-ħajja tad-dnub, ma rridx il-ħajja tal-Eġittu ta' dak hemm barra. Inti salvajtni, sejjaħtli biex ikun imqaddes u mwarrab u konsagrat għalik. Għalhekk mulej, dak kollu li jiena aware tiegħu, li jiena tollerajt, ħallejt jiġri f'ħajti. Jekk hux drogi, issa dak li japplika għalik applikah. Drogi, sigaretti, pornografija, gideb, cheating, rabja mhux normali, betrayal, tradiment, adulteru, witchcraft seħer, black magic, tarot cards, prostitution, pornografija. Jekk hemm xi ħaġa li ma semmejtx, ejda bejnek u bejn mulej. Ejlu jiena nindem minn nessa stess. Naħseb ħafna rġiel u għed mid-dnub tagħna huwa rabja. Issa li tirrabja kontra l-ħażen mhux ħażin, anzi dik tajba. Ma tirrab forsi rabja li kultant tmur oltre minn ġast. Tafu x'qed ngħidu. Rabja. Il-Bibja tgħidlek ir-rabja tal-bniedem ma tilħaqx il-ġustizzja tal-Alla. The anger of men does not achieve the righteousness of God. Now
Be angry against evil, yes. Fejn għandek bżon tindem minna dik. Jekk ħallejt il-lulidek jifornikaw, jizbaljaw, jidaw, jamlu droga, jamlu l-ħazan quddimek u inti għax tibża li titlifhom, infatti titlifhom. Infatti titlifhom. U Alla ħajżommok lilek kontabli għax inti r-ras tal-familja. Lejla l-affarijiet ħajn qalbu ta' taħt fuq ġodarek. Imma l-aħjar. Afdal mulej. Afdal mulej. Tox tibżax ħad, għax jekk inkeċċi għal barra vitri, ma nafx għana għamel passi. Tibżax kbira bizzejt tafx għanda tagħmel. Tiftakar tel-qed qabel. Tiftakar tel-qed qabel. Ma tantx kellhom bżonna mum. Mbagħad ma kellhom bżonnok ġew reġgħu. U inti minflok iddixxiplinajthom ħallejthom kompli għafġu. Anzi, li kieku kont jien minnek, jekk inti raġel jew mara, isimgħuni, immur quddiem ibni l-lejla. Jew għada ħalli ma ħanħallu l-weekend jgħaddi. U lill-ibni jekk nagħmillu kif wara. Mokkoma. Ejjalaw. Ejjalaw, ġaża jgħidew. Ejna minn waddan u għet mullu lidkom. Listen. Number 1 is gonna be very tough. I assure you. ħadkun ibsa lik, mara. ħadkun ibsa raġel. Ma l-ewwel ħaġa l-ewwel ma nagħmel. Ibni, mhux faċli għalija, imma illum nindem għax ma kontx papa tajjeb għalik. Ma d-disciplinajtekx kif jgħid il-mulej. Ma ħassartek. L-ewwel tħassartek. U għax tħassartek, ħassartek. Aħfilli, nindem aħfilli. Pero l-lum ħanti kazla. Jew ħatiqaf minn dak kollu li ħatamel. Jew kella bweġġa imma bimħabba. Ħanejlek aqbad kollox u tlaq il-barra. Għax din id-dar. Inti dejjem welcome. Imma għadnu pul-ħmix tiegħek le. I know. Issa. Arrej dak id-nub qoddim il-mulej? X'inhu dak id-nub li żamek xkjaf? Dak id-nub li stiden u beda jkun ta' stedina d-demoni? Issa. Itlob dit-talba miegħi. Kulħadd jitlob miegħi. Jekk intom kopja, itolbu dit-talba miegħi jitfid. Kopja qabdu jitfid. Għajdlu mulej għaddis, kulħadd jgħidha miegħi, mulej għaddis. Jekk inti single, ejda għalik innifsek. Għajdlu mulej, min qalbi qed nitolbok. Jiena rrid li d-dar tiegħi tkun santwarju tal-preżenza tiegħek. Fejn li maħabba tiegħek, il-qawwa tiegħek, il-glorja tiegħek, il-verità tiegħek taħmar mulej. Mulej Ġesu, aħfilli fejn jien inqastek fir-responsabilità tiegħi għal dawk li intom miżewġin. Mulej Ġesu, illum nikkonsagra iż-żwieġ tiegħi mill-bidu lilek Ġesu. Aħfilli fejn jiena ftaħt bibien biex nagħmel da żwieġ diffiċli. Aħfilli mulej fejn jien ħallejt demonji jidħlu u ħallejt problemi jidħlu minħabba d-nub tiegħi. Ġesu aħfilli fejn jien iġġustifikajt il-ħażin f'ħajti għax qed u hija int tifhimni. U użajt kull skuż oħra. Imma llum nifhem li ma kull dnub hemm legalità diabolika.
Għarlek illum mulej għaddis. Marriċ iktar demonji f'ħajti. Kull spiritu pervers, kull demonju li daħal f'dari, fiż-żwieġ tiegħi, fil-familja tiegħi, kull demonju ta' sessualità, perverżjoni, demonji ta' gideb, demonji ta' demonji ta' problemi ta' żwieġ, demonji ta' mart, demonji li jaffettwaw lill-karriera tiegħi u żwieġ tagħna. Mulej kull demonju ieħor ta' rabja, demons of rage, demonji ta' u klim ħażin. Kull demonju ta' seħħer, witchcraft, black magic, mulej illum nirrinunċjom. I renounce every demonic stronghold in my life and in my house. And I dedicate my house to you, Father, in the name of Jesus. Now, from now on, I decree and declare, niddikjara mulej li jien u l-familja tiegħi u wliedi u daw kollha li jagħmlu fid-dar tiegħi aħna naqdu lil mulej. Aħna naqdu lil mulej. Spiritu Santu, mexxini, urini u nitolbok imla l-ħajja tiegħi, imla d-dar tiegħi bil-Spiritu Santu. Irrid il-preżenza tiegħek mulej f'ħajti, fuq qalbi, fuq moħħi, fuq ħsibijieti. Abba missier, kull ħaġa li hemm f'dari li toffendi lilek ixini, simboli, ġbijat, statwi, kull ħaġa ta' witchcraft u seħħer oħra, mulej jekku mhix lob, Dungeons and Dragons, jekku mhix lob ta' violenza, films ta' violenza, ta' demm imxerret, ta' til mulej, da' kollu li huwa tal-okkult, mulej niġħdu l-lum u marridux iktar f'ħajti fissem Ġesu Kristu. Mulej qaddis. Illum nibda ħajja ġdida, f'dar ġdida, fi żwieġ ġdid, f'ħajja ġdida. U da kollu lid-demonju, kwalinkwa attachment lid-demonju f'xi erja kellu f'ħajti, nirrinunċjah minn ħajti. U issa stess nikkonsagra il-sini, għajnejja, widnejja, ħalqi, nikkonsagrom lilek Ġesu. Millum il-qudiem nikkonsagra mulej qalbi, ruħi, ġismi, il-moħħ tiegħi mulej nikkonsagrah lilek Abba Missier. Aħsilni bid-dem qaddis tiegħek. Illum nikkmanda kull spiritu ta' ġenerazzjoni jew kull demonju u saħta oħra li daħlet permezz ta' dem tal-ġenerazzjoni tiegħi, illum inwaqqafa għaw u mhix ħadd kompli sejra il-qudiem. Millum il-qudiem nibda paġna ġdida, nibda bidu ġdid biex id-dar tiegħi issir id-dar tal-mulej, iż-żwieġ tiegħi, il-familja tiegħi, buliedi kollha kemm aħna naqdu lil-mulej u l-anġlu tal-mulej jassess madwarna u dak kollu li ġej mill-għadu jitkisser u nkeċċuh il-barra issa stess. Mal-count ta' 3 kulħadd jajjat barra. 1, 2, 3, barra! Fisem Ġesu Kristu. Grazzi mulej! Mulej in-nar tal-Ispiritu Santu jinżel fuq dawn il-familji. In-nar tal-Ispiritu Santu jinżel fuq dak il-ħija mulej, l-oħti mulej. In-nar tal-Ispiritu Santu jinżel fuq il-familji tiegħek mulej. In-nar tal-Ispiritu Santu ix-xikajna glori tiegħek mulej. Tinżel fuq il-poplu tiegħek, fuq il-familji tiegħek kollha ter-river of love. Fissem Ġesu Kristu. Xitan neħħi idejk minn fuq il-poplu tal-mulej. Xjaten ta' ġenerazzjonijiet. Spirti barra! Fissem Ġesu Kristu. Barra!
barra mulej niddikjara barka, saħħa, vitalità, sanità fis-sem Ġesu Kristu. Mulej barka finanzjarga biex ma jkun hemm iktar skarzezza. Barka ta' saħħa biex ma jkunx hemm iktar mart. Barkit mulej fir-relazzjoni u fiż-żwiġijiet fis-sem Ġesu Kristu. Barkit ta' ħajja fil-ġuf mulej fis-sem Ġesu Kristu. Kull saħta ta' barrenness mulej titkisser issa stess fis-sem Ġesu ta' Nazaret. Mulej, grazzi li jinta taħdem fil-familju kollha ta' River of Love. Il-lejla mulej bil-grazzja tiegħek u kif stajt jien wassalt il-kelma qaddisa tiegħek. Mulej il-lejla glorifika l-isem qaddis tiegħek. U żur il-familju kollha preżenti u dawk kollha tisegwu fil-Facebook, żurhom bil-glorja tanġibli tiegħek. Mulej ħalli jkunu Bet-El, ħajkunu il-post tal-kabod tal-glorja tiegħek mulej. Ix-xitan mandu l-ebda iktar seta u jett fuq il-familji kollha tiegħek mulej. Lilek nagħtu glorja u tifħir f'isem Ġesu Kristu. Amen. Halleluja. Grazie Gesù. Halleluja. Sentom li ħadmorru l-ura d-dar. Number 1 dak kollu li jem fid-djarek, fid-dar tijak. Taf li Alla ħajindejk ħajulek, l-Ispiritu Santu ħajorjulek, eqret. Neħi. Amen. Ejjan faħru l-mulej fl-imkien. Jekkaw ċaħat għandu bżon it-talb, tista' toħorġ il-lejla u nekka t-talb. Pijajna domana ġewwa il-kafeterja. Ħalleluja, jekkaw ċaħat għandu bżon it-talb, ħorġu issa stess.